Carmen, it-tifla ta' Ġiġa. Sena ilu, meta morna l-Awstralja, Carmen tajt li l-iltwani ma qatluħx Ġiġa u Leli. Issa m'għandi xejn min ibbeżżani, kodda konser forsi tajdu qed tiddawwar id-diskors għax tibża ħajamlula xi ħaġa omma u missiera. Ommi missier mhux hawn mejtin għax għalija dak kien missieri. U m'għandix għalfejn nikdeb, ngħid ħanajt li ma kienux huma għax qed nibża. I swear on my kids. Le, mhux huma kienu. Iżda 50 sena ilu, waqt il-ġuri ta' Ġiġa u Leli, kienet ix-xhieda ta' Carmen, li kienet għandha 7 snin. Ix-xhieda prinċipali li batet l-omma u missiera l-ħabs. Dakinhar, Carmen, tifla ta' 7 snin, fil-qorti kienet ċedet li rat lil Ġiġa toħroġ sikkina tal-ħobs mill-kexxun. U bis-sikkina tal-ħobs f'idejha, Ġiġa niżlet għall-kub tejha ħdejn twani. U Carmen kienet qalet li mbagħad omma qaltilha biex titlaq il-barra. Din ix-xhieda ta' Carmen kienet ix-xhieda li twemnet mill-ġurati. B'din ix-xhieda Ġiġa u Leli nstabu ħatja. U Ġiġa ingħatat il-pina tal-mowt. Pina li mbagħad inbidlet għal omor il-ħabs. Iżda kien hemm mument waqt il-kompilazzjoni fejn Carmen qalet li x-xhieda li kienet tat kienet inventata. Mill-bidu sal-aħħar. Min sena ilu l-hawn, minn meta tkellmet għall-ewwel darba magħna, Carmen qed tirsisti biex turi li Ġiġa u Leli huma innoċenti. Issa Carmen ġiet Malta biex tfittex il-verità u biex tirsisti li terġa' ssir investigazzjoni dwar id-delitt ta' Ħuwa Twani. Wieħed mill-ewwel postijiet li Carmen xtaqet iżżur kienet id-dar fejn kienet tgħix. Id-dar fejn inqatel Ħuwa Twani. Carmen daħlet l-aħħar dakinhar tad-delitt, 52 sena ilu. Wara li ġabet il-memorji sbieħ u koroħ ta' tfulija, ma' Carmen nidħlu fil-kerrejja. Bħalissa mhux memorji sbieħ. Wara li ġralu ħejja, isni tieħla ġo friża. Titla' minn hawn hija l-istess għadu my God. Ma' Carmen nibdew tilgħin it-taraġġ tal-kerrejja fejn seħħ id-delitt. Kull meta ġejt mill-Awstralja, ma nafx għaliex, dejjem ġejt isni ħanaħseb li ħanara l-ħija. Imma nitla sawnek, ħanawlek sa fejn nitla ta'. Nitla saw u ma kux irt nitla iktar. Inħossni friżata. Carmen tinnota li l-puġġaman u t-taraġġ tal-kerrejja għadu eżatt kif kien meta kienet tgħix hawn. L-istess huwet li għadha l-ħadid. L-istess ħadid. Min jaf kemm inżilt li d-darba dan it-taraġġ minn hawnhekk kemm inżilt u kont ninżlu ħafna. Oh my God. Jesus Christ. Ħanara. Aħna noqogħdu hemm. Konna, għax dan għaddin l-ewwel sul għadik da mhux il-bib. Dan l-ewwel solar. Dan l-ewwel solar. Carmen tirrakkonta sa fejn telet l-aħħar darba li daħlet fil-kerrejja, meta kellha 7 snin. Fil-mument li ndunat li huwa nqatel. Jien meta tlajt ma' dik it-tfajla, tlajt fej hemm inti. Ma rridx nitli iktar, imma kienet fejqaw jiena tiġbid li jidi xejn ma kien fihni xejn. Imma mbagħad meta jiena ġejtaw, il-bib tagħna ta' kċina kien miftuħ.
u kien imbexxa u d-daw tat-tubu kien jidher daqsxejn id-daw barra. Carmen tispjega fejn rat lil dak il-ġuvni li tissuspetta fih. Kif wasalt hawnhekk bid-daw tat-tubu kien jidher hawn, kien hemm xi ħadd hawn. Kokka iżhom idu mal-ħadid u li rajt biss l-għajnejn iraqqu. U jien kif rajt iġġenniet u ma rrid ngħid xejn, ġast għattila ħallina ma rridx nitla' u ħrabtilha u nżid niġri. U ġiet warajja għax beżżajta, ma tlajtx iktar minn hekk. Ġifieri u hemmhekk kien. U kien hemmhekk. Pruvaw nimxu ftit. Sawek qatt ma tlajtu minn dakinhar. Na. Qatt ma tlajt, l-aħħar li tlajt sawnek, saw. Meta ġie bis-siri, meta sema l-ajjat u qabadni minn qaddi ma ħallinix nidħol u rajt issa qajħija jiena. U qabadni u tani xi ħadd ieħor biex jiniżżilni u hu daħal. U jibdejt ngħajjat irrid nara l-ħija, Għax dan il-bib ta' kċina u dak il-bib kien kamra tas-sodda. U dik kienet id-dar kollha tagħkom. Dak biss kellna, għax hawnhekk laqqas toilet ma kellna, kien hemm biċċa toqba taħt it-tarax tal-toilet hemm. Qabel noħorġu, Carmen għadha tistenna lil Twani joħroġ mill-bib tal-kerrejja. Bib li llum huwa mbarrad bil-briks. Nixtieq li joħroġ minn hemmhekk. Jien ħaġa nixtieq jekk jafu xi ħaġa m'għadhom xi jgħidu. Batejna ħafna ma nixi għalmedu jistriħu fil-paċi jom s-siri. Temilkom li għattu li ħatamlu li da, dem nitlob il-ħija bil-litrat li kell ommi. Ejna biex ikunu nafu minn għamelek, għalfej ma nixi nejxu laħalt il-baqana kontenti, mux dejjem ippontjaw u pesbsu, meta jarawna, isnanna xi bart fuqna.